tiġi qabelhom ħallinniehom. Inselmulkom sinjur dan huwa xowter ftit kuljum sabiex inżommu ruħkom. Nalla ftit. Nalla. U jekk għandkom xi ħaġa interessanti li tixtiequna ninvestigaw u nsiru nafu, ebgħatu lilna. Dan, Yes. in-Ċajna bħalna, eżatt, mhux ikollhom biżżejjed tfal, mhux jiżżewġu. Taf xi fisser da? Xi fisser? Ifisser li xejn mhux se tibqa' topera, ġifieri in-nies kollha li jixru minn fuq xejn jispiċċaw arwenin. Ġifieri dak l-inkwiet xejn. Ma x'inhu? Issa jekk in-nies jispiċċaw warwenin, hemmhekk hemm iċ-ċans li jerġgħu jibdew jiżżewġu ikollhom it-tfal. Fimta? Xi jaraw karwin. Insomma, kieku jien maraw nara lilek karwien la niżżewweġ u se nasqol it-tfal. Jien ma nistax nifhimhom insomma da ċiniżi. Għalam. Għax daw titqis li dak kien il-pajjiż li ħareġ bil-one child policy tajjeb u tgħidx kemm sparixxew sfortunatament tfal minħabba fiha dil-biċċa xogħol, imma insomma. Ġifieri, l-ewwel ma rridux iktar tfal, issa Eżatt. mhux ikollhom biżejjed tfal u di mhux Dik hi. problema ta' ċajna biss. Kemm aħna razza mnejka, għara xi annimali ieħor. Jekk għandhomx il-problema, aħna biss imnejka. Aħna biss. Li Inti taf li eżempju l-ġiraf. Il-ġiraf malli jitwielet ikun jaf jimxi. Ma tixħad x'għandax taqsam mal-kuntest. Biex tara kemm aħna razza ignoranti l-bnedmin, aħna ma nkunx nafu nimxu nagħmlu sena biex nibdew nimxu. Issa, nitkellmu fuq xi ħaġa ibu suġġett. Eh. Heritage Malta sabet mod interessanti u interattiv kif twassal l-istorja li l-ċkejk li ntaqla. U mhux kajkien biss, ara, ħammur jien. George, fissem il-Heritage, għaliex ħassejtu dal-bżonn li tikkreaw dan il-portal? Iwa, Heritage Malta waħda mill-missjonijiet tagħha hija d-disseminazzjoni tal-informazzjoni dwar il-wirt storiku u kulturali ta' pajjiżna. Inħoloq dan għal-portal illi fih hemm miniera ta' tarif dwar l-istorja, in-nies, tradizzjonijiet u dak kollu li jforma il-bliet tal-Kottonera flimkien mal-Karkara. Li aħna nagħtu t-toma, imbagħad l-idea hija dak li qed juża dan għall-portal joħroġ minn wara l-iskrin tiegħu imur veru fit-toroq tal-Kottonera. Kif wasaltu għaliha? Kif ġitkom l-idea? Meta tara l-istorja tagħna hija xi ħaġa tant impressjonanti, tant vasta, tant hemm affarijiet. U ħafna drabi mhijiex fir-reach ta' ħafna min-nies. Ikun hemm il-parteċipazzjoni ta' entitajiet differenti li jistgħu jikkontribwixxu biex naturalment din tkun a collaborative platform mhix platform. Tibqa' tikber ukoll? U tikber kemm trid inti. Aħna meta iddeċidejna x'wiċċ ħantuha. Iddeċidejna li nikkreaw karattri li jirrappreżentaw pillars differenti tal-aspett tal-ħajja, imma ma xtaqniex il-heroes kif. Niskomuni kważi. Appuntu, ġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar il-fabrik soċjali ta' huma magħmula mhux mill-Gran Mastru biss, huma ħafna drabi magħmula minn nies ta' triq. Kienet kważi naturali li ħarġet il-Kottonera fil-Kottonera u hija kważi post li għadu mhux skopert biżejjed. Il-ġojelli u li jinnaf il-wealth treasure li hemm il-Kottonera f'ġo post daqshekk konċis ferba tibliet imissu ma' xulxin. Huwa impressjonanti. U ħanurikom x'business għamilt minn dik ta' fuq l-idej. Jiena bdejt il-biċċa xogħol li bdejt business minn -€3 wasalna €39. Għajdilna x'tagħmel malaj. Jiena chairman ta' Ħamrun Ħanin li Tiġi? lead soċjali tal-klabb. U din is-sena bħala inizjattiva x'għandkom? Għandna inizjattiva nippruvaw niġbru flus biex inħallsu guide dog il-persuna li għandha bżonna. U l-flus li niġbru nużawhom biex inħallsu l-guide dog. Id-€39 tiegħi ħemmorru għal dawk ukoll, imma jiena ħanieħu dal-ger ħammorru għand il-President Biex xira ħajiffirma ħunna wkoll naġgħu niltaqgħu hawnhekk u dal-flok ħajmur għall-beħ biex imbagħad inkomplu nżidu jiena lantana huwa li nibqgħu niġbru biex sal-aħħar ta' Settembru nagħtu somma sabiħa lill-Puttin. tajjeb. Ħani tolbuk tagħti firma ħalli tingħaqad ma tal-prejer, da jiena xtrajtu minn ħand Ħamrun Ħanina ma nantijin biex jgħaddi il-ġitu kollha għal dak li qed tipprova tixxu l-guide dog. Tajjeb. Issa, u issa nipprovaw naqlaw iktar ħalli jkun qed imur għand Puttin. Naqbel ma qed tagħmlu ħaġa sabiħa anzi is-super date kif ġejt hawnhekk dil-biċċa tax-xogħol hija ħaġa sabiħa ħafna. Qalbi ser nifirma l-vlog, ovvjament bħalma ffirmaw il-players kollha ta' qabli. Mela ħana naraw il-firma. Tlaqna.
U jekk interessati fil-flok tar-rebbieħin tħallik, tajjeb, ibatuna fuq il-WhatsApp, għax daw kollha li ħajabatu ħajidħlu fiċ-ċans illi jkunu jistgħu jixtruh u l-flus kollha jmorru għal potato.